Il-Gvern ta' Robert Sabela għal jum ieħor qed jibqa' jinjora lil korpi kostitwiti u mhux jisma' mid-diversi appelli li qed isururu mill-unions biex ma jintaxxax il-kola. Dan hekk kif sal-lum għadu tirreżisti milli jneħħi t-taxxa minn fuq din iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Din id-darba kien imiss lill-Ministru Michael Falzon biex bħalma għamlu sħabu baqa' ma kommettix ruħu lill-Gvern fil-budget li jmiss se jagħti il-kola b'mod sħiħ. Hija ntaxxata l-kola u b'dak il-mod mhux qed joħduha sħiħa b'mod sħiħ il-ħaddiema. Naħseb li l-unions jirrealizzaw ukoll li kien dal-gvern li ġab ftehim fuq il-minimum wage wara 31 sena. Jafu wkoll li huwa dal-gvern li qed jiddiskuti magħhom biex nerġgħu naraw il-minimum wage. Jafu wkoll li kollha dejjem tajnija sħiħa lil kulħadd. Tibqa' tkun taxxata ġifi fil-budget li jmiss? Naħseb li diġà rrispondejt id-domanda l-kola se nagħtuha u nagħtuha lil kulħadd. L-istess wieġeb il-Ministru Owen Bonnici fejn għal darb'oħra irġajna ma kellna ebda assigurazzjoni mill-Gvern li se jkun qed jisma' dak li qed jgħidulu l-unions u l-korpi kostitwiti u ma jibqax jintaxxa iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Il-unions qed jappellawkom biex tatwa sħiħa l-college biex x'inhi raġuni qed tibqgħu iskom tippersistu mill-luttulhom sħiħa u ma tkunx intaxxata. Dan huwa gvern li jaġixxi u jaħdem biex jgħin il-familji Maltin u Għawġin. Kif taf bħalissa din l-aħħar preparamenti għall-budget li se jiġi moqri fl-aħħar ta' dan ix-xahar u jiena m'għandix dubju li dan il-gvern se jkompli jaħdem. Propju ftit tal-jimilu l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli wkoll appellat lill-Gvern sabiex ma jintaxxax il-kola, filwaqt li insistit li għandhom jiġu rranġati it-tax brackets sabiex il-ħaddiema u l-familji jibqalhom aktar flus fil-but. Din hija proposta illi qegħdin jaqblu fuqha kemm min iħaddem u wkoll min jirrappreżenta lill-impjegati infushom. Iġifieri naħseb kien ikun ħafna iktar għaqli li kieku il-Gvern sema lill-imsieħba soċjali kollha u nerġa' ngħid kemm il-min iħaddem u kif ukoll il-min qiegħed jirrappreżenta lil ħaddiema li kollha kemm aħna qegħdin ngħidu illi le il-kola m'għandix tiġi intaxxata. Isu hemmx commitment imma le s'issa li din issir anqas minn dak li qed nifhmu aħna. S'issa pubblikament le, qatt m'hemmx commitment. Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jipproponi li l-Gvern ma jintaxxax iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Dan sabiex il-familji u l-ħaddiema jkunu jistgħu jingħataw iż-żieda b'mod sħiħ u bekk jittaffa ftit mill-piż li qed iħossu l-familji Maltin u Għawġin.